Il-kontestant għal-kariga ta' kap nazzjonalista Elix Borg sosta li mhux se jkun qed jagħmel pressjoni fuq il-Kummissjoni Elettorali Interna biex jitħalla jiddibatti ma' Adrian Delija. Borg għal ma' News propju fil-ġurnata li dan l-istazzjon kellu jagħmel intervista lil Adrian Delija, intervista li ġiet imħassra wara li l-istess Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista ma ħallitx lil Delija jistieden lil News biex jagħmel il-mistoqsijiet tiegħu. Dan riżultat tar-regoli restrittivi u anke antidemokratiċi mill-Partit Nazzjonalista li ġew ikkritikati minn bosta madwar il-pajjiż fosthom l-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin, l-IGM, għaddiet studenteski u anke deputati u strateġisti tal-Partit Nazzjonalista bħal Mario De Marco u George Vital Zammit. Regoli li minnhom joħroġ ukoll li żewġ kandidati ma jistgħux jagħmlu dibattiti bejniethom. News propju staqsel lil Borg dwar dan bid-deputat Awċi jgħid li se jirrispetta id-deċiżjoni tal-Kummissjoni Elettorali. Inti dejjem qed li inti m'għandekx problema tiddibatti mela għalfejn m'intix se tagħmel forsi xi ħaġa mal-Kummissjoni Elettorali. Issa nqogħdu għad-deċiżjoni tal-Electoral Commission. Mistoqsija jekk se jagħmel pressjoni mal-Kummissjoni Elettorali biex jitħalla jiddibatti lakin qal li m'għandux problema jagħmel dan, Borg wieġeb fin-negattiv. Issa ħadd tagħmel xi stqarrija mal-Kummissjoni biex tagħmel dibattitu. Jiena il-Kummissjoni nirrispetta. Bosta fil-Partit Nazzjonalista qed jinterpretaw dan bħala sinjal ta' kemm Borg fil-verità u skomdu jiddibatti lil Delija minħabba in-nuqqas ta' esperjenza li għandu. Fil-fatt persuni tkellmu magħna fuq il-kundizzjoni tal-anonimità sostnew li Borg u l-kampanja tiegħu qed isibu refuġju f'Charles Bonello, is-Segretarju Ġenerazzjonalista, biex ir-regoli ma jinbidlux u jitħallew kif huma. Bekk Borg ikun jista' jevita għal kollox li jiddibatti lil Delija u jnaqqas ir-riskju li jiġi umiljat pubblikament. U fatt magħruf li rabtiet ta' Elix Borg ma' Charles Bonello huma fondi sew.